Il-Parlament Malti huwa kkunsidrat bħala wieħed mill-aqwa f'dik li hi effiċjenza biex jgħaddu l-liġijiet. Għal dan l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia meta kien qed jieħu sehem fuq il-programm Pjazza. Spjega kif l-ammont tal-liġijiet mgħoddija mill-Parlament Malti jisboq dak tal-House of Commons b'dan tal-aħħar huwa kkunsidrat li huwa l-iktar parlament effiċjenti. L-average tal-House of Commons huwa xi 34. Idilli 34 mhux iktar minn 35 laws li għaddew mill-Parlament. Aħna f'sentej u xi ħaġa għaddejna wieħed minn il-liġi. Farrugia tkellem ukoll dwar dawk imsejħa bħala opinjonijiet motivati dwar liġijiet Ewropej, fejn qal li pajjiżna kien fost l-iktar li ressaq minn dawn u dan b'mod effiċjenti. Kollok liġi li qed tiħem minn Brussels jibgħatulna kollox u aħna ngħidu sma din hija alright. Jew dille għax ikun hemm il-prinċipju tal sussidjarjetà. Mela jekk aħna nħossu il-liġi mhijiex in line mal-prinċipju ta' sussidjarjetà bħala pajjiż, aħna nagħmlu dak li ngħidu aħna reasoned opinions, jkunu motivati, eċetera. Aħna fost l-aktar li għamilna reasoned opinions. U kollha ġifieri reasoned opinions b'saħħithom illi wieħed minnhom anke waqqafna. Jħarsu l-interess nazzjonali. Waqt l-istess programm, l-Speaker aċċenna fuq il-fatt li s-sem tan-nisa fil-politika għadu baxx u għalhekk tkellem favur il-ħtieġa li ż-żewġ naħat tal-Kamra jaħdmu qid-fit fuq dan l-aspett. Reġa' sostna wkoll li wasal iż-żmien li jkun hemm ir-riforma fil-privileġġ parlamentari fejn saħansitra ċ-ċittadin ikollu dritt għall-risposta. Imma kien ingħata biex ħadd ma jibża' jitkellem. Sewa. Imma mhux tużaħ biex inti toħloq allegazzjoni, insinuazzjoni, tkisser persuna, tkisser soċjetà, tkisser grupp ta' nies, min għaj ma jkollok il-provi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.